L-investigatur ewlieni fil-kaz ta' qtil ta' Daphne Caruana Galizia, l-ispettur Keith Arnaud, kompla jippreżenta aktar evidenza kontra n-negozjant Yorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello komplew jinstemmu recordings tal-konversazzjonijiet bejn il-middleman Melvin Theuma li ngħata l-maħfra presidenzjali u Yorgen Fenech. F'recording minnhom, Fenech instemma jgħid lil Theuma li l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri Kesaħ meta qallu bil-qtil ta' Caruana Galizia. Fl-istess recording jingħad Keith Schembri bat lil Kenneth Camilleri jkellem lil Theuma biex l-eżekuturi tad-delitt l-aħwa Alfred u George Giorgio u Vince Muscat jingħataw il-pleċ. Fenech jinstemma jgħid lil Theuma wkoll li Schembri kien qallu lill-pulizija waslu biex isolvu l-qtil ta' Caruana Galizia. F'dan ir-recording apparti Schembri, Fenech semma lill-ex deputat kummissarju Silvio Valletta li ssir referenza għalih bħala l-oħxon u għalli dan kien kellmu dwar proċess ta' ġuri fejn tru l-eżekuturi fil-qtil. Fenech qal li Valletta ma kienx ħabib tiegħu daqs Schembri u ma kienx jafdah daqskemm kien jafda lil Schembri. Fl-istess recording, Fenech qal lil Theuma li Vince Muscat il-koħħu kienet jikxef kollox mal-pulizija, mhux biss fuq il-każ ta' Caruana Galizia imma anki fuq 7 każijiet ta' bombi li saru fil-passat. Iżda l-koħħu ma kienx lest li jikxef dwar il-każ ta' serqa mill-HSBC għax skont Fenech f'dan il-każ kienu involuti l-kbarat. Bil-ġurament, Theuma qal li Fenech kien jgħidlu li din l-informazzjoni qegħdin jagħtu ilu Schembri u Valletta. Iżda fi stqarrija Valletta ċaħad mod kategoriku li għadda xi informazzjoni fuq il-qtil lil terzi. Qal l-unika informazzjoni li għadda kienet waqt il-qadi ta' ġmirietu. Meta mistoqsi mill-avukat Jason Azzoppardi li qed jidher l-familja ta' Caruana Galizia, Melvin Theuma dar fuq Azzoppardi u qalu li darba ċempillu u qalu li rid ikellmu fuq każ kbir u rid jingħata l-proklama. Azzoppardi kien qal lil Theuma li qed imsiefer u talbu jitkellem mad-deputat nazzjonalista Aquilina. Theuma qal li ċempel lil Azzoppardi għax beda jibża li qed jitraduh u ma bedilx jemmen li l-koħħu qed jikxef mal-pulizija. Qal li wara li ċempel lil Azzoppardi mar jorqod u ma kellimx lil Aquilina. Mistoqsi dwar l-ex Prim Ministru Melvin Theuma qal li Joseph Muscat ma kienx jaf x'għamel Yorgen Fenech. Theuma qal li meta talab lil Fenech biex ikellem lil Muscat fuq il-pleċ tal-eżekuturi, Fenech qallu li dik tkun l-ikbar ġennata u l-ar ħaġa li jista' jagħmel. Fl-istess recording issir referenza għal diskussjoni li saret fit-Torri ta' Portomaso bejn Fenech u Theuma dwar artiklu ta' Caruana Galizia li fih qalet li Keith Schembri se jmut fi żmien 3 xhur. Hawnhekk Fenech jinstemma jgħid li bħal dik jitfaħħa minn fuq għal isfel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.